Festivals Malta temmet eżerċizzju ta' rebranding, hekk kif dan ix-xahar jaħbad ir-raba' anniversarju minn din l-aġenzija, infirdet mill-Kunsill Malti għall-Arti u saret entità indipendenti. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan l-eżerċizzju, Annabel Stivala, direttur fih dan din l-aġenzija, sostniet kif il-pandemija ġielet lill-aġenziji u l-artisti kollha Maltin iħossuhom aktar skomdi u għalhekk is-settur għadda minn eżerċizzju ta' tisħiħ. Hija qalet li ċ-ċirkostanzi li ġabet magħha l-pandemija wrew ir-reżiljenza ta' dan is-settur. Però li tallimna huwa tul dal-aħħar 18-il xahar illi jiġri x'jiġri xorta hemm relevanza għax-xogħol li tagħmel Festivals Malta. Libna ħafna xogħol diġitali, għamilna ħafna xogħol ta' riċerka u qegħdin nagħmlu xogħol differenti milli konna nagħmlu qabel. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Festivals Malta Norman Hamilton qal li jħossu fortunat li seta' jara x-xogħol siwi ta' din l-aġenzija mill-viċin mill-2019. Sostna li l-futur ta' Festivals Malta diġà jidher sabiħ minkejja l-inċertezza li jġib. Il-futur tal-aġenzija u rejna li il-futur ġaqjat hemm minkejja il-problemi li għandna bħabba l-pandemija. Għasib wara meta nistgħu intellaw dawk kollha l-affarijiet, l-attivitajiet artistiċi, kulturali li jaqgħu taħt Festivals Malta jerġgħu jibdew jitrawmu u jitfaċċaw biex jista' jgawdihom kulħadd. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Kultura José Herrera li ddeskriva dan l-eżerċizzju bħala ċelebrazzjoni tas-suċċessi tal-Aġenzija tul is-snin fosthom ir-riġenerazzjoni tax-xena mużikali lokali permezz tal-Festival Mużika Mużika.